Fil-ġimgħa s-Servizz pubbliku, is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Cutajar żar żewġ entitajiet li fix-xhur li għaddew ġew mogħtija l-Quality Award li jassigura l-ogħla kwalità tas-Servizz. L-entitajiet huma ċ-Ċentru Nazzjonali tat-Trasfużjoni tad-Demm u l-Aġenzija Żgħażagħ. Fl-ewwel żjara tiegħu Mario Cutajar intlaqgħu ddawwar mal-post minn Dr Alex Aquilina, id-Direttur tas-Servizz Nazzjonali tat-Trasfużjoni tad-Demm. Il-Kap taċ-Ċivil ġie infurmat li l-kwalità tas-servizz tant hija eċċellenti li jirrikorri għalih anke is-settur privat. Is-Sur Cutajar ingħata tarif dwar il-proċess kollu minn meta jittieħed id-demm sakemm dan jiġi separat f'komponenti differenti permezz ta' forzi ta' ċentrifugi. Raw ukoll it-tissue bank tal-korneas fejn il-demm jiġi iffiltrat skont standards internazzjonali. Barra minn hekk iddawwar mat-taqsima li bħalissa tintuża biex fiha jingħata tilqim kontra il-COVID-19. Fl-Aġenzija Żgħażagħ imbagħad Mario Cutajar intlaqa mill-Kap Eżekuttiv Tewma u għaddawwar mal-post filwaqt li ngħata tarif dwar il-bosta attivitajiet li jiġu organizzati għaż-żgħażagħ u li huma edukattivi u divertenti fl-istess ħin. Intant fiż-żewġ postijiet Mario Cutajar saħaq li l-Quality Award tas-Servizz pubbliku jingħata lill-dipartimenti u entitajiet li jagħtu servizz eċċellenti lill-klijenti tagħhom għalli dan irid jiġi sostnut u mkejjel permezz ta' Quality Service Charters biex bekk niżguraw l-aqwa servizz u l-ogħla standards. Fiż-żewġ postijiet is-Segretarju Permanenti Ewlieni iffirma l-Quality Service Charter rispettiv.